Fil-biċċerija pubblika fil-Marsa se tinġib sistema ġdida u innovattiva vertikali għat-tneħħija tas-suf tal-majjal bħala parti minn investiment ta' €1,000,000 għall-modernizzar tal-biċċerija. L-investiment li huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea b'kontribuzzjoni ta' 60% se jissostitwixxi l-metodu tradizzjonali u jintroduċi sistema moderna li tippermetti kontroll aktar preċiż tal-proċess, tnaqqis sinifikanti fil-ħela tal-ilma u tal-enerġija u proċessar aktar effiċjenti. Permezz ta' dan l-investiment se jkun possibbli li jiġi proċessat volum akbar ta' majjal b'livell ogħla ta' kwalità u standards aktar avvanzati. Dan l-investiment tħabbar matul edizzjoni oħra ta' Festa Laħam li attirat numru ta' familji Maltin li gawdew minn firxa wiesa ta' prodotti tradizzjonali u innovattivi. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo spjega li vantaġġ ewlieni tas-sistema l-ġdida huwa li tippermetti li proċessar ta' karkassi ferm ikbar sa 250 kilo, meta qabel il-limitu kien ta' madwar 120 kilo. Għalli dan qed jiftaħ opportunitajiet ġodda r-raħala Maltin biex jiddiversifikaw il-produzzjoni tagħhom u jidħlu f'niċeġġ ta' suq ġodda, inkluż prodotti ta' kwalità għolja bħal prosciutto, pancetta, gwanċale u oħrajn. Forza ta' dan l-investiment qegħdin barra li nagħmlu aktar effiċjenza fil-biċċerija pubblika qegħdin ukoll niddiversifikaw u nkabbru l-prodott lokali Malti il-beħ. Qal ukoll li s-sistema tep ukoll il-kundizzjonijiet tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li għal dan il-proġett inkisbu €350,000 minn fondi Ewropej u saħaq fuq l-importanza ta' investiment strateġiku li jsaħħaħ setturi kruċjali tal-ekonomija Maltija b'mod sostenibbli.